In-nefqa rikorrenti tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa żdiedet bi kważi 2 biljun euro kemm ilu li tal-Gvern Laburista. Dan ħareġ waqt id-diskussjoni fil-Parlament dwar l-estimi tas-settur tas-saħħa li fiha ħadu sehem numru ta' deputati Laburisti. Id-deputat Michael Farrugia rimarka dwar id-differenza bejn budgets taħt Gvern Nazzjonalista u dawk taħt Gvern Laburista u qal li n-numri jitkellmu għalihom hekk kif in-nefqa fuq is-saħħa l din is-sena tisbuq sew id-900 miljun euro. In-nefqa rikorrenti se tkun ta' aktar minn 930 miljun euro, 3 darbit aktar mill-2012. Id-deputat Romilda Baldacchino żar pinnutat li din in-nefqa u x-xogħol tal-Gvern fis-settur tas-saħħa huma xhieda ta' Gvern li jitfal il-pazjenti fiċ-ċentru tal-politika tas-saħħa tiegħu, dan minkejja kull sfida li tinqala kull sena. Wara l-oħra, minkejja l-isfidi kontinwi u minkejja ir-realtajiet li niffaċċjaw minn żmien għal ieħor, xorta waħda dan is-settur tas-saħħa jibqa' jkollu l-investiment li jeħtieġ. Min-naħa tagħha d-deputata Katja De Giovanni tkellmet dwar uħud mis-servizzi li daħħal Gvern Laburista permezz ta' din in-nefqa. Fosthom hemm ċentru tat-telemediċina li fil-ftit żmien li ilu mwaqqaf jidher biċ-ċar li kien wieħed li ta' servizz lil ħafna. Dan iċ-ċentru nfetaħ fl-2020 u sal-lum iġġestixxa aktar minn 1.2 miljun telefonata. Id-deputat Deo De Battista stqar li l-budget li ġie deskritt bħala more of the same minn Bernard Grech imnalla huwa hekk. Dan għax il-miżuri tal-Gvern b'kuntrast ma' dawk proposti mill-Partit Nazzjonalista huma kollha kemm huma costed. Daw l-affarijiet kollha li qed jintroduċi dal-Gvern mhux biss jiġu costed, iżda huma recurrent expenditure, ġifieri mhux darba tajt ir-Rivaroxaban u daqshekk, iżda add-on ir-Rivaroxaban, il-mediċini tal-osteoporosi, il-mediċini tal-fibromyalgia, barra li hemm l-oħrajn. Min-naħa tiegħu id-deputat Malcolm Paula Gius tkellem dwar l-importanza li l-Gvern ikompli għaddej bit-tkabbir ekonomiku tiegħu hekk kif huwa proprju minħabba dan it-tkabbir li s-servizzi tas-saħħa jistgħu jkomplu jitjiebu. Kellna minn prova qarreb ibiet l-ekonomija minn mas-saħħa. U dak kien żball kbir. U ħanitkellmu għal xiex kien żball kbir. Kien żball kbir għar-raġuni li f'budget bħal madna kif rajna ma tkunx tista' żżid fuq diġà budget qawwi ħafna. Il-fuq minn 900 miljun f'sena oħra terġa' żżid l-allokazzjoni bi 30 miljun oħra.